فينا mulej għaliex tlifna id-dawlet tiegħek bil-faraġ tal-qlub għalina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub. Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Roħ Mari Bonella. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. It-taħriġ qaddis tar-Randan mulej iħejji sewwa l-qlub tal-fidili tiegħek biex jilqgħu kif jixraq il-misteru tal-għid u jxandru b'tifħir is-salvazzjoni tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bieb tas-santwarju tal-mulej u wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-għadba tas-santwarju lejn il-lvant, għax is-santwarju kien iħares lejn il-lvant. U l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-għadba, in-naħa ta' nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħareġni mill-bieb tat-tramuntana u mexxini madwar minn barra sal-bieb ta' barra li ħares lejn il-lvant u l-ilma kien inixxi minn naħa tal-lemin tal-għadba. X'inħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-lvant kellu f'idu il-ħajt ta' qies. Imbagħad qies 1000 drieħ u għaddieni mill-ilma li kien jilħaq sal-Ekiesi. Reġa' qies 1000 ieħor u għaddieni mill-ilma jilħaq sal-Kubteja. Qies 1000 ieħor u għaddieni mill-ilma jilħaq li sa ġembejja. Imbagħad qies 1000 ieħor u ma stajtx naqsam għax l-ilma tant ola li kont tista' tgħum fih, xmara li ma tistax taqsamha. Imbagħad qalli, rajtu dan u bniedem u ħadni fuq xatt xmara u rġajna lura. U wara kif konna rieġa lura rajt ħafna siġar ma' xatt xmara fuq naħa u fuq oħra. U qalli, dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-lvant u nieżel lejn l-Araba. U meta jasal fil-baħar il-mejjed b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma jsir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix u jkun hemm kottra kbira ta' ħut. Għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut ta' xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbilx. Il-frott tagħhom ma jonqos, kull xahar jagħmlu frott ġdid għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Ken u qawwa u Alla għalija għajnuna kbira sibnieh fidwejja għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titried jekk jiġġarfu il-muntanji f'nofs ta' baħar. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Hemm xmara li s-swieqi tagħha jferħu l-Alla il-belt ta' Alla, l-ammara qaddisa tal-għoli. Hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbeġbix tas-sebħ. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Il-mulej tal-eżerċiti magħna fortizza għalina Alla ta' Ġakob,
Ejjew, araw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Oħloq fija qalb safja u Alla, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħi. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wasal jum ta' festa għall-Lut u Ġesu tela Ġerusalem. F'Ġerusalem ma' ġenb il-mentqa tal-bieb tan-naċ hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Bezzada. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, zopop u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu raħ qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marit f'dak iż-żmien kollu qallu: trid tfieq? Wieġbu l-marit: Sinjur, m'għandix min jitfani f'menqa x'in jitqanqal l-ilma, għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu: aqbad friexek u imxi. U minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad friexu u beda miexi. Għalhekk il-Lowt qalu lil dak li kien fieq: is-sibt illum u ma jiswiex iġġorr friexek. Iżda hu weġibhom: dak li fejjaqni qalli aqbad friexek u imxi. Huma staqsewh min hu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi. Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu laħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara imbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu: ara, issa fieqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma jiġrilek xi ħaġa ħar. Ir-raġel telaq u mara għand il-Lowt jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lowt ħraxu għal Ġesu għal fjum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum iżjies jitkellem mill-ilma minn din ix-xmara ta' Bezzajda u minn dan ir-raġel li jiġi infejjaq. Waqt li jissalm għandu referenza wkoll għal din ix-xmara li toħroġ mit-tempju. U bħala salma aħna rrispondejna wedna il-mulej tal-eżerċiti magħna. Għaliex? Għaliex il-mulej irid il-ħajja tagħna. Il-bniedem bid-deċiżjonijiet tiegħu, bl-iżbalji tiegħu, ħafna drabi jażel il-mewt jew jikkawża l-mewt, jikkawża id-dbatija ta' ħaddieħor. Alla huwa s-sit tal-ħajja. Mhux ta' bxejn fl-Iskrittura kif rajna anke f'dan is-Salm 45, il-preżenza ta' Alla hija mfissra u mxebħa ma' dik ix-xmara li tferraħ il-belt qaddisa ta' Alla, ma' dak l-ilma mnejn jgħaddi kullimkien jieħu mill-ġdid il-ħajja. Ejjew nitolbu l-mulej biex jgħaddi minn ħajjitna. Il-mulej irid jagħtina l-ħajja, iġeddidna f'imħabtu, iġeddidna fil-ħniena tiegħu. Fil-waqt li rresqu it-talbit tagħna lill-Alla, niftakru fil-Magħmudija li permezz tagħha aħna irċivejna il-ħajja divina fina. U għalhekk ngħidu: mulej, ftakar li aħna uliedek. Mulej, ftakar li aħna uliedek.
biex l-insara jgħixu dan ir-randan fi spirtu ta' tħejjija għat tiġdid sħiħ tal-Magħmudija li huma irċivew nitolbu. Mulej ftakar biex il-ġnus kollha jaħdmu flimkien ħalli tinsab soluzzjoni għal paċi bejn ir-Russja u l-Ukranja. Nitolbu. Fi ftit ġranet oħra sejrin nilqgħu fostna lill-Papa Franċisku. Għamel mulej li aħna narfu nilqgħu kull kelma li huwa jwasslilna f'ismek. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej dbirek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. Nitolbu. U Alla missier Sidna Ġesu Kristu, ir-raj tagħna, mexxina f'mirat kollhom ħajja u għenna niġġeddu fil-fidi li jirċivejna bis-sagrament tal-Magħmudija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Nek mulej nollu lub na jismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mill-ġid li inti innifsek tajtna mulej inresqu quddiemek dawn l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tatina permezz tal-ħlejjaq tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi u biex bihom ikollna il-fejqan għal ħajja ta' dejjem bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, niżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina, jinqdew bil-ġid li jgħaddi u hekk iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħani. Soba kbira b'qalbi minikta, għal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur għadwanzini, izdan hobbok qalbi kolla,
ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha mħabba baħar diħa ta' kull ġid. Taħt riġlejjar sis pal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad man zid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej nadda fir-ruħ tagħna u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex hekk ikollna l-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna tar-ruħ u l-ġisem issa u għalli ġej. Bi Kristu Siedna. Nixtieq infakkarkom li minħabba iż-żjara tal-Papa għada ħatkun l-aħħar qudiesa li jissejr fis-santwarju għada filgħodu fit-8:30. Imbagħad is-santwarju ma jsejrx qudies, isejr biss il-ħadd filgħodu fit-8:30, fl-10, fis-6:15 u fit-8:30 biex imbagħad qudiesa oħra tkun dik ta' filgħaxija. Inħeġġixkom biex tiġu u tagħtu merħban lill-Papa nhar is-Sibt li ġej, anke dawk li m'għandhomx biljett ikunu jistgħu joqogħdu fil-qrib anke fit-toroq fejn se jkun hemm anke screens u anke fuq il-parkeġġ. Biex tiġu hawn tridu dejjem imbagħad taħsbu u tużaw is-servizz ta' Park and Ride. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ifa kienet imbikkiħa, l-om ħdejn bina fid-batiħa, fuq salibi midden. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuha, jifet sejf il-mikne.